small seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Hawnhekk illum qed niċċelebraw il-festa ta' San Kalċedonju, għalhekk għandin il-quddisa u preżenti ħaddiema tal-kurja daw kollha li qed isehom hawnhekk f'dan il-bini, anki il għaliex hemm rabta bejn hawnhekk tal-post u San Kalċedonju. Hawn ukoll Djaknu Ġesmon Ċkembri li qed niċċelebraw flimkien ukoll din il-komunità din il-festa għażiża biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibħ ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-għolet ta' smewit u paċi fl-art l-medmin ta' rida tajba, nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natu ġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti jed fuq l-emmin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ħanili tista' kollox inti rid lil martri tiegħek San Kalċedonju jeleb id-dbatijiet tal-martirju tiegħu. Aħna niċċelebraw din ir-rebħa kbira, nitolbuk li tibqa' dejjem tħarisna biex qatt ma nintrebħu mill-qerq tal-għadu. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. L-erwieħ tat-tajbin huma f'idejn Alla u l-ebda turment ma jmisshom. F'għajnejn dawk li ma jemmnux qishom mejtin għal kollox.
Il-mew tagħhom meqjusa bħala qerda. Qishom sefgħu fix-xejn għax twarbu minnha. Iżda huma jinsabu fis-sliem. Għalhekk f'għajnejn il-bnedmin qishom ħadu xi kastik, it-tama il-milja ta' ħajja bla tmiem. Żgħira kienet it-tbatija tagħhom, imma l-kbira hi l-barka li ħadu. Alla għaddihom il-prova u sab li jistħoqilhom ikunu miegħu. Bħalma d-deb jgħadduh min-nar, hekk u għaddihom, u bħal vittma tas-sagrifiċċju laqahom. Issa fi żmien tal-ġudizzju jitlibsu bid-dija u bħal xrar tan-nar jiġri fuq it-tiben jaqbad, hekk ileqqu. Min-nazzjonijiet jagħmlu ġudizzju u lill-popli jaħkmu u Alla jkun is-sit tagħhom għal dejjem. Dawk li jittamaw fih jarfu l-verità u dawk li huma fidili lejh jgħixu miegħu fl-imħabba. Hemm grazzja u ħniena kbira għal dawk li Alla għażel għalih. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna. Flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna u aħna bil-ferħ imtlejna. Flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widin tan-negeb, dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bana ta' ferħ. Flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Huma sejrin imorru jikbu, ġorru ż-żerriegħa żrieħ. Iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatet f'idejhom. Flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U anqas lill-Ibnu stess ma ħafira, imma ta' ħalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li juġġustifikhom. Min se jikkundannahom? Forsi Kristu Ġesu li miet, jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina qudiemu? Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Bħalma hu miktub, minħabba fik aħna l-jum kollu qed ningħataw il-mewt. Aħna meqjusa bħal naċa l-qatla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u lanqas il-qawwiet, la żmien ta' issa u lanqas ta' li ġej, la setat, la l-għoli u lanqas il-font. U ebda ħlieqa oħra ma jistoqat jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: oqgħodu attenti mill-bnedmin
għaxat jerħukom fidejn il-qrati, jatukom iswat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom qudiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom fidejhom tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tajdu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tajdu, għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu li xulxin għal-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tingħatalhom għal-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Kalċedonju kien wieħed mill-martri tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Ma nafux dettalji fuqh li kien martri, imma nafu bih għaliex il-Papa Benedittu 14 kien ta' ir-relikwa tiegħu, il-korp li fuqu kien hemm miktub Kalċedonius in pace lill-Ġiżwiti hawnhekk f'dan il-post. Għalhekk hawn din id-devozzjoni speċjali lej hawnhekk. Imbagħad minn hawn xterdet id-devozzjoni wkoll fil-Sqallija, speċjalment l-ewwel Palermo, fejn ittieħdet ukoll relikwa tiegħu, postijiet oħra fis-Sqallija u anke l-Italja. Kien fl-1753 li l-Papa kien ta' din ir-relikwa tiegħu biex ikun hemm id-devozzjoni leh hawnhekk. San Kalċedonju ifakkarna fil-qawwa tal-martri fil-ħajja tal-Knisja. Il-martri huma nies ta' kull età, irġiel u nisa, ta' kull stat, ta' kull lingwa, ta' kull nazzjon, illi taw xhieda għal Ġesu sat-tixrid ta' demmhom. U għandhom valur kbir dawn il-martri tal-ewwel żminijiet fil-persekuzzjonijiet tal-insara, il għaliex wara x-xhieda tal-Apostli li raw il-Ġesu li semawh, li mbagħad saru xhieda tiegħu, Ġesu li huwa ħaj li qamm il-mewt, kienu dawn il-martri li mietu biex jagħtu xhieda għal Ġesu li għandhom għalhekk din ix-xhieda speċjali tal-messaġġ qawwi fil-fidi ta' dawn in-nies li kienu lesti jħallu ħajjithom għal Ġesu. Il-kelma marturija Griega hija l-kelma li minna aħna ngħidu martri tfisser xhieda. U fil-bidu kienet ix-xhieda li jagħtu l-insara fil-ħajja tagħhom, ix-xhieda għal Ġesu. Ma' żmien ovvjament saret ukoll ix-xhieda li jagħtu sal-mewt tagħhom u għalhekk marbuta propju ma' dawn il-martri. Fil-fatt, Papa Franġisku f'udjenza ġenerali f'April li għadda meta tkellem fuq il-martri, għalhekk il-martri ma rridux narawhom bħala eroj individwali bħal wart illi spunta f'deżert, imma bħala frott matur u eċċellenti tad-dilja tal-mulej lill-Knisja. Mod partikolari, l-Ispirtu wassal l-insara bis-sema s-sidwu tagħhom fl-Ewkaristija biex jibnu ħajjithom fuq dan il-misteru ta' mħabba. Jiġifieri fuq il-fatt li il-mulej Ġesu kien ta' ħajtu għalihom u għalhekk huma setgħu u kellhom jagħtu ħajjithom għalih u għal-ħuthom. Hekk jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu bħalma Kristu ta' ħajtu għalina, hekk aħna għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Aħna meta nitkellmu fuq il-martri kultant ikonna l-ħsieb li jmur biss f'dawk fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, ma fil-fatt l-ikbar numru ta' martri huwa fi żmienna.
huwa dawn is-sekli l-iktar riċenti. Nies li diversi pajjiżi spiċċaw imwarbin fis-soċjetà jew inkella mitfujin il-ħabs u inqatlu wkoll biex jagħtu xhieda għal Ġesu. U kif jgħid il-Konċilju Vatikan II, il-Knisja tqis il-martirju li bih id-disċiplu jsir jiġbaħ il-imgħallem li jaċċetta l-mewt tas-saħħa tad-dinja bħala l-ogħla don li wieħed jista' jirċievi u l-akbar prova ta' mħabba li jista' jagħti. Il-martri bħal Ġesu u bil-grazzja tiegħu mill-vjolenza ta' min irrifjuta l-aħbar it-tajba huma kienu vittmi ta' din il-vjolenza, huma għamlu minn din il-vjolenza okkażjoni l-aktar kbira ta' mħabba li waslet sal-maħfra tal-istess persekuturi tagħhom. Fil-fatt, il-Papa Franġisku jinnota din illi l-martri huma dejjem dawk li jaħfru lil persekuturi tagħhom u li jitolbu għalihom. X'inhu l-messaġġ li għatililna San Kalċidonju llum? Huwa messaġġ ta' inkoraġġiment biex aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u nagħmlu dan bla biża'. Llum hemm ħafna postijiet fejn l-insara huma ippersegwitati, imma l-persekuzzjoni tista' tkun jew bil-miftuħ jew persekuzzjoni sottili, ġifieri minn taħt. F'liema sens? Ġifieri inti kollok pressjoni ta' nies oħra li jkunu madwarek li jgħidulek inti l-fidil jew fidila. Kulħadd qed jagħmel hekk inti biss ma tagħmilx hekk. Hija l-pressjoni ta' min irid iġalek tagħmel bħalu flok taraf li tgħix il-fidi tiegħek. U għalhekk il-martri llum mod speċjali San Kalċidonju lilna iħeġġuna biex aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna mingħajr biża', mingħajr sens ta' inferjorità, anki f'ambjent jew ostili jew indifferenti, ma nagħmlu dan bil-ferħ il għaliex aħna il-fidi tagħna hija dik li timlilna ħajjitna u tgħinna biex narfu ngħixuha bis-sens. Anki jekk ħadd ieħor jaħsebha differenti. Ma nagħmlu dan u b'dan mod inkunu qed nagħtu xhieda tas-sew ta' Ġesu llum. Jew nitolbu il-mulej llum nitolbuh biex aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u f'din il-festa ta' San Kalċidonju nitolbu wkoll f'dawk il-martri ta' żmienna illi qegħdin jagħtu xhieda sa tixrid ta' demmhom. Nitolbu biex dawn ikunu bħal dejjem fil-ħajja tal-Knisja iż-żerrija tal-insara, żerrija ta' ħajja ġdida fil-Knisja. Ew issa ir-resqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli twassal il-bxarat tajba ta' mħabtek lill-mledmin kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Fil-festa ta' San Kalċidonju li ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek, nitolbu mulej biex aħna dejjem nagħtu xhieda tiegħek mingħajr biża' u b'inkoraġġiment sieħu bil-qalb kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li huma persegwitati f'diversi pajjiżi tad-dinja minħabba l-fidi tagħhom, nitolbu biex ikomplu jagħtu xhieda ta' din il-fidi tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Tolbu anki għal dawk li għaddejjin illum minn xi testijiet partikolari hekk li xtaquna nitolbu għalihom ukoll. Tolbu mulej biex jirċievu l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Għallimna mulej inħobbu lil dawk li jippersegwitawna u mpattu bil-ġid id-den li għamlunna nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tolbu wkoll illum l-Arċisqof li qiegħed bħalissa f'din il-missjoni importanti li l-Papa Franġisku bagħtu fil-Peru. Nitolbu biex il-mulej jkun miegħu jagħtih l-għajnuna kollha li għandu bżonn fil-qadi ta' din il-missjoni tiegħu nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawn kollha li għaddew għal-ħajja ta' dim, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti mulej tilqaħħom fih danek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Li għalla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u bl-interċessjoni ta' San Kalċidonju għatina l-grazzja li dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-lejl is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek San Kalċidonju u bit-talb tiegħu għamel li jkunu joġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tak bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Kalċidonju ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek l-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien ma' l-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli tas-smewiet. Birek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kon nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Kalċedonju qaddesin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nberkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għaffrinna dubietna, għalma naffru minnu ħati għalina, għaddaħanix fi tiġri, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu paċi li xulxin. Ħaruf Talla li Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xtidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdej bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, it-qarbina mqazza li għamilna mulej timla rruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Kalċidonju qdik bil-fedeltà kollha u għeleb id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.